inti lest li timxi wara l-mulej kull fejn jurik? Mas-sejħa il-mulej jagħti l-grazzja biex twieġeb u timxi warajh sal-aħħar. Għaliex Ġesu joffri sfida mas-sejħa? Ġesu kien dejjem onest fli jgħid lin-nies x'kien se jiswilhom li jimxu warajh. Meta resqu lejn Ġesu d-dixxipli li kienu mħajra jimxu warajh, Ġesu qalilhom li din tirrikjedi s-sagrifiċċju u d-distakk minn dak li seta' jtellef li wieħed inkun kollu kemm hu lejali għas-sejħa. Ġesu kien aħrax u imprudenti fil-mod kif rid li d-dixxipli jiddistakkaw irwieħhom mill-obbligazzjonijiet li ħassew li kellhom lejn l-eżiż tagħhom. Mhux tassew. Aħna liberi li niddeċiedu jekk naqbdux it-triq li Ġesu joffrilna. Imma jekk naslu li mmorru, allura l-mulej iridna narfu il-prezz li titlob minna ħajja bħal din u nidħlu għaliha bil-kuraġġ u bil-libertà. Kif tidħol l-istorja ta' min qiegħed idu fuq il-moħriet u jħares lura? Dak li jagħmel dan il-ġest ikun qed jikkawża li l-gandott li jkun qed jagħmel ma jibqax xejn dritt fil-mogħdija kif inhu suppost. L-istess aħna meta nħarsu lura lejn dak li nkunu ħallejna warajna. Triqatna jiżvijaw u nitilfu dak li Alla ikun ippjana għalina. U inti, lest li tmur għalon it-triq, dik it-triq li Ġesu qed joffrilek? Il-grazzja tiegħu biżżejjed u imħabtu hi l-qawwa tiegħek. M'hemm xejn aktar nobbli milli wieħed ipoġġi ħajtu għas-servizz tal-mulej, is-sit tal-univers. Ġesu wiegħed li jagħti għal mid-darba iżjed lil min iħalli għall-imħabba tas-sejħa affarijiet eżiż għalih u fl-aħħar il-ħajja eterna. X'qed iżommok milli timxi wara l-mulej u twetta r-rieda tiegħu għal ħajtek? Talba ta' Sant'Ignazju. Ħu mulej u ilqa il-libertà tiegħi kollha, il-memorja tiegħi, id-dan tiegħi u r-rieda kollha tiegħi, kull ma għandi u kull ma hu tiegħi. Dan kollu inti tajtuli, lilek mulej inroddu, kollox hu tiegħek, għamel minnu għal kollox kif trid int. Lili għatini mħabtek u l-grazzja tiegħek, din biżżejjed għalija. Marija Ommi, Om tal-parir it-tajjeb, għallimni nimxi wara ibnek bil-fedeltà u l-qudusija. Amen.